Flimkien se nkomplu naħdmu biex nilħu l-aspirazzjonijiet tan-nies għal kwalità ta' ħajja aħjar fiċ-ċirkostanzi internazzjonali partikolari b'ajna u se nibqgħu niprovdu stabilità, ċertezza u serħan il moħ Kien dan il-prinċipju ewlieni tal-Prim Ministru Roberta Bela f'messaġġ b'saħħtu minn ġewwa l-Berġa ta' Kastilja għas-sena l-ġdida. Fil-fatt il-Prim Ministru beda l-messaġġ tiegħu billi ħarsa lejn l-aħħar sena b'ċirkostanzi internazzjonali jeħtiġu mill-Gvern Malti biex jibqa' jiprovdi stabilità, ċertezza u serħan il moħ Hawn Dr. ta' rendi dawk L-sfidi l-dominaw, fostum dik tal-inflazzjoni u s kifawn il l-gvern għazel triq tal-investiment u l-progress minn flog dik ta' il qalb u l-austerita. Dan fostu ħrajn wassal għal-mizuri u reformi importanti, fostum dik l-affetwat il-paga minima nazjonali. Saħan sitra, wasalna l-qbil bej l imsieħba soċjali kolla biex jikolna l-ikbar zida fil-paga minima nazjonali fl-istoria. U bħala gvern, għabbarna Baġit li fih b'għajna nkunu tas-spalla Għal-kulħat. Dr. Abela fakkaru kol kif fil-jim li ġejjien sej kunu jtjitlu f seħ aktar mizuri importanti biex jġildu fost oħrajn il-fenomenu tal oli tal-ħajja. Fil-jim li ġejjin jtjitlu fis mizuri seħ aktar mizuri illi dġaħabbarna u senibqaw naħdmu mal-stakeholders kolla biex jikolna suċċess akbar fil-ġlida kontra l-olli tal-ħajja. Nistaw dan għax pajizna għandu ekonomija li baqata taddeja britmu b U dan ma nejdu xien, jiejduħ l-esperti illi ipoġuna fost tlaqwa fl-Europa fl tal-ħol inta ta' xol u tal-ħol in tal-ġit. Iżda l prim ministru ma waqaf xawne kif wassa l-messagġ ta' umilta favur il-prioritajiet ta' n-nis. Taw fejn stajna ħdimna differenti jew fejn stajna fimna aktar il-prioritajiet ta' n-nis, sej servuna ta' talima biex matul is-sena inwett u ħidma akbar fl-oqsma kruċjali biex pajjiżna jimxi l qoddim fl-edukazzjoni, fis-saħħa u fis-sigurtà fuq qoddim dimnet fil messaġġ tiegħu il-Prim Ministru ma naqas ukoll milli jindirizza numru ta' sfidi li jkaratterizzaw lil pajjiżna b'realtà ġodda fostom dik tal-popolazzjoni. Iżda pajjiżna wkoll qed jiffaċċja realtà ġodda bħal-popolazzjoni aktar anzjana. Għalhekk nil-għaw fost naħad dema minn pajiz juħra. Zgull għatt musen kunu populisti u nitkelmu b-mod dispreġġattif fil-konfronta dawn il-persuni. Taqs li taw ġewwaw biex jamlun n ħsara jew li huma b-nedmin b-dinjeta jew in-qas. fl Fil-istessħin izda sen komplu implementaw numru ta' bidliet illi jisakħu l-kontrol tal-autoritajiet maltin. U li jieħdu ħsieb id-dinjeta ta' kullħat. Għalek il-Prim Ministru komplajtenni l-importanza ta' riformi, riformi li jtiġu implementati fostum u kol s settur tal-kostruzzjoni, fejn id-daħal l-obliku ta' licenzja għal-min irrit jahden f'dan il-settur. Ma' jnqsu ukoll l-riformi ambientali, fejn it tihdu deċizjoniet importanti favur il-ħarsin tal-ambient, fostom dawk li permetz ta'ħom hondo il-rummin se jibqa mux mit-tifess. Bela tenna li fil-fad dawn ir riformi irridu jkomplu jintensifikaw li favur aktar bidla Fil-waqt li tem il Blawriju s-sena l-ġdida, il-Prim Ministru tenna li pajizna se jibqa' miex il qoddim skont ir-ridda tan-nies. Danu huwa u jitmexxa l qoddim skont ir-ridda tagħkom. U jimperswas li bħali tridu pajiz li jibqa' miex il qoddim għalikom u għal familji ta'kom u dawk li l-aktar tħobbu f'ħajjietkom. Fissmi, fishem marti Lidja u bintna George Mej l وللفاميليتاكم سنة هينية ممليّة رزق سخّة وبعجي